Merħba vlog ieħor illum qegħdin hawnhekk fil-limiti tal-Mosta mill-wiet tal-Isperanza. Magħna llum għandna persuna speċjali, Stef, mill-programm illum ma' Stef bħalma tafet nagħmlu wkoll l-intervisti Pier u Vince dejjem għaljena hemmhekk fuq wara. Qegħdin taħdin il-kappella li magħha hemm ukoll leġġenda fejn tajt li fajla kienet ħatiġi maħtufa mit-torok daħlet ġo daklar hemmhekk issa nagħmlukom ftit filmati wkoll li huwa magħluq fejn ukoll ġiet iffurmata qbuta li mbagħad abbandona għax ħasbu li m'hemm ħadd. U bħala ringrazzjament bniet din il-kappella dejjem kif il-leġġenda tajt. Ħankun qed induru dan il-wiet tal-Isperanza hawnhekk li ħall isem minn din ukoll il-leġġenda. Ibqgħu magħna ħanimxu flimkien u nkun qed induru naqra hawnhekk il-ġmil naturali li għandna. Mela tilajn issa hawnhekk dat-taraġġ. Ħalli nkunu wkoll qed naqbdu l-wiet. U waraw hawnhekk ukoll dal-bankijiet li hawn hawnhekk. Mela hawnhekk għaddejjin ġo dan il-wiet. Bħalma tinnotaw illum qegħdin f'Mejju hija ġurnata wkoll sħuna ħafna x-xemx u l-ħaxix bħalmet taraw jaqbad ukoll ibatti ovvjament illum nuqqas ta' xita. U hawnhekk għandna wkoll il-Stef magħna llum kif qedtilkom. Għandha l-borża wkoll ħalli jekk insibu xi ħmieġ ngħinu naqgħu l-ambjent ukoll billi niġbruh. Pier warajja, Vince naħseb ma ntilifx Vince. Magħna għadu warajt. Mela qed nitrekkjaw ġo dan il-wiet tal-Isperanza. Mela hawnhekk Pier sab dan naqrar ħelu. Nkun qed nidħlu wkoll naraw ftit x'għandna u m'għandniex. Jidher li qisu mħaffer bl-idejn hawnhekk. Naraw id-daqqiet ukoll tal-baqqu. Dat-tank. Jidher li kienu ħajbdew qisu mina dik in-naħa ma waqfu. U hawnhekk hawn mina oħra biex jelu naqra d-daw. Ma jidhirx li tinsab hemmhekk. Baxxa. Naraw ukoll li tinqix mal-ħajt. Naqra hemmhekk ara fejn issir ukoll ix-xema. Sidnar ukoll hawnhekk. Is-saħħa ta' Pier dan. Naraw il-babbux mas-saqaf. Ġulura x'l-oħrajn qed jistennew hemm barra ħalli nkomplu bil-vlog tagħna hawnhekk mill-wiet tal-Isperanza. Karatteristika ta' dan il-wiet huwa li mhux daqshekk wiesa bħala tidħol f'widin li huma ħafna iktar wiesa u għoljin. Però da jidher li huwa ċkejken hekk magħmul jiġifieri dejjaq u għat-tul. Vera aw sabiħ. Vera Taħseb Stef. aw sabiħ aw natura aw ħafna frifet jien qiegħda l-ġenna tal-art. Nara l-frifet u għanajlek jien normalment nara l-filmati tagħkom. Illum li qedaw. Qed tesperjenzaw. Isbaħu. Ħafna isbaħ. Għalhekk kednielek tiġi ftit magħna biex anka tkun taf ix-xogħol li fihom warajhom dawn il-filmati. Jiġifieri kif tkellimna fil-bidu fihom ħafna xogħol nieqfu għal-bidu kważi jisa mhux tibda tiddejjaq tammu ma tkunx taf ix-xogħol li fihom warajhom mhux hekk. Ara sabna ħar ieħor hawn. Birta? Dum diħla festa? Ma jispiċċa qatt naħseb Stef, Fil-verità dejjem wertit, Stef, dik kif dejt ngħidlek il-biera. Dejjem wertit tiċċekkja kollox għax taf dik xi ħaġa li minn għalik hija banali kif għamilt inti jekk aħna nagħmlu bħalek. Taf warajja dik hemm passaġġ insibu dak l-ar
tal-ħolm li għandna frasna, ġifieri. Jaf insibu. Ħolmu bil-bilerin. Ma nistax Jinnoħlob affarijiet oħra. Jista' jkun li nsibu xi teżor ukoll xi darba, ġifieri. Mela din ir-raġuni tal-blog. Eżatt. U jiena anka l-kollegi tiegħi jekk ngħidilhom jekk jiġi dak iż-żmien li l-bniedem ikollu jerġa' jmur lura fl-istorja, jien ħankun iktar avvanzat minnkom għax inkun dort l-erin kollha, nażel l-aħjar wieħed u nikkappara l-ewwel wieħed li jiġi. U intom tkun għadkom tfittxu tiħħobjaw taraw fejn ħadd morru toħodu. Li t-teżor, immaġina għamlu skoperta aħna arkeoloġika. Immaġina kemm tkun proud li tkun sibtu inti dak l-oġġett, ġifieri. Għalli dik il-ħolma, Dejjem tmur fejn tmur. Mux li tiġi wiċċimbux ma xi ġurnien. Le, dik naqbżuha. Miktar għandek possibilità li tiġri dik minni. Ma jena naħseb fuq l-oħra. Dik għal-waqt l-editing. Fil-fatt fuq wieħed mill-kummenti li rċivejt fuq il-vlog tiegħi kien hemm xi ħadd li sab ar mirdum. Li qed il-naħa ta' ħaddingli li qed iridu morru wkoll. Ġifieri dan għaddim u skoprew dal-ar u skavaw, ġifieri. U anki qed friend miegħi Facebook u ġifieri ma joqgħodx mal. Dejjem hemm iċ-ċans eżatt. Il-ħolm jindem raġuna, il-ħolm huwa f'xejn. Laqol ma tarax kbir u ma tiddeq il-ħadd, ġifieri inti billi toħlom li xi darba ta' skoperta dik hija drive li inti tfittex postijiet ġodda. Hawnhekk sibna xi ħaġa li sinċerament ma nafx x'inhi l-terminu għax daw kollha bit-termini tista' tgħid il-flora u l-fawna li nsibu fil-gżira ta' Malta huma però dawn huma partikolari ma tantx tarhom anke tal-inqas jinsissa widin ma tantx dort kull imkien Malta tbaqa' li fejn imraħ. Però huwa ħafna ħajja raw biż-żunżani sa jew nista' nurihom ukoll. Ma nafx jgħidu, le, ġifieri hekk qed ngħid il-terminu tagħha m'għandix idea x'inhu huma jekk forsi jkun hawn xi ħadd li jista' jtina wkoll naqra informazzjoni fuqha nkunu nistgħu wkoll napprezzawha. Mela hawnhekk qegħdin inkomplu għaddejjin bit-trek tagħna. Warajna Stef. Jirrakkontaw fuq l-esperjenzi u l-avventuri. Ħellu dal-wiet imme, ġifieri mhux kif għedna mhux daqshekk kbir. Sabiħ li anka tiġi pereżempju fejn jiena tajt passiġġjata. Anka mal-familja bit-tfal mhux daqshekk. Mhux daqshekk tfal żgħar Eżatt. Però sabiħ għax isu maħniex maqtuwajn daqshekk il-bot minn kulħadd. Eżatt. U fl-istessin qegħdin maqtuwajn biżżejjed rew ħafna naturi li ma nara daqshekk natura nsejt kif. Vera, u ħafna veġitazzjoni ma nafx x'inhuma pjanti, siġar, fjuri illi isom jispikkaw il-ġmil tagħhom. U dal-passaġġ hekk qiegħed vera ħelu isra. Aw fejn timxi komdu, mhux daqshekk. Kif Vince? Le, baqalna biċ-ċoħra, ħalli issa nkunu wkoll qed nilħqu hopefully hemm kappell oħra naħa l-oħra nkun qed nilħquha. Xorta jisom ma nixibx imma dal-wietu. Le għad hemm it-tajnem. Hawnhekk ħanna naqra break għax għajjejna. Tant qed nimxu naġlu. Tant qed nimxu naġlu li. Ħadd selfie propja, għajdilhom kollox, ħadd selfie. Tajjeb, men ċajta Għandi mobile ġdid li jieħu selfie, sa ġimilu ma kienx jieħu selfie. Allura qed nieħu selfie. Tajjeb. Dik l-istorja. Ma nħobbhomx ta' selfie, imma nipprova. U għandek l-Instagram ukoll, dal-aħħar. Ma ħadu żgħir ħadd. Imma fimni. Bil-ħin, ġib il-followers ukoll.
Mela, tinna għadu. Importanti daw il-medja soċjali qed nitgħallem li tixxerja spiss biex in-nies iżommhom ukoll ftit alert li ovvjament isegwuk. Mela, hawnhekk wasal nissa wkoll fejn din il-biċċa naqra interessanti għan-nisu dropp ukoll fil-blat hawnhekk. Hija ħasra li qed naraw dal-bini ħdejn imma l-iżvilupp kultant jieħu over. Għandna wkoll xi traċċi tal-ilma hawnhekk ara għadu ma nixifx. Araw xi ġmiel hawnhekk, Ara hawnhekk hawn farfett interessantissimu. Ara. Araw ukoll il-formazzjoni tal-blat kif nieżel hawnhekk, Gramxul, inni ma nara gramxula naħseb ħafna f'kemm. Araw fejn jibqa' nieżel bil-biċċa. And we have plenty of water here, huh? Hija. Ħafna. Mela hawnhekk sibna dan il-pont. Araw l-ammont ta' jew nemużda ma nafx jista' jkun. U inkredibbli kif għataw l-ilma hekk għax morna anke ġewwa din oħra tkun kważi qox. Araw il-ħajja. Araw il-ħajja hija eżatt taw it-tetpol il-ilma. Araw xħajja hekk ġodin naqra għadira. Sibna żrinġ fin? Ija, żrinġ. Ija, żrinġ żgħira. Friefet. Għaw ħafna ħajja f'dan il-wiet. Bdinna qrib ma sajt jiexaf tal-ilma xieġri minna. Jina naħseb dejma mhux se xefien. Jew tila mill-art. Naħseb hawn xi flok ta' Laqgħa sekond ix-xemx kollha jagħmel dal. Le, ma sax ikun dizza. Le, ara, Jista' jkun li l-maġieri ġej minn x'imkien. Jew taħda djar forsi min jaf. Le, il-maġieri ġej żgur, u minn hemm ġej, ara. Hawnhekk hawn ġej xi l-maġieri żgur ara. Minn hemmhekk. Ma nkomplu? Nkomplu biċċa ħalli ovvjament naslu fit-target il-kappella l-oħra fuq in-naħa l-oħra ta' dan il-wiet. Mela tlaqna minn fejn dak il-pond u hawnhekk Stefani għaltinna xejdulu bil-Malti marzet. Tetpol marzet. Hija. Jew kellha ferħ ta' żrinġ hemm Ferħ ta' żrinġ. l-oħra, però għax tant kbirna ngħidu tetpol għax kif kelma b'stuża. Ma biex nżomma naqra mal-Malti wkoll il-kelma hija marzet. Marzet. Tajja. Grazzi li għamiltinna wkoll ftit riċerka ta' malajt. Aħna daw interessanti f'dal-vlogs kif dejna wkoll niddiskutu qabel. Apparti li nieħdu pjaċir niġu nimxu, niffilmjaw, fotografija. Nitalmu wkoll ħafna anka klim tekniku, ġieli fuq postijiet tibda aħna meta nidħlu ġo post abbandonat eżempju xi tan nibdew nimmaġinaw dak iż-żmien. U hemmhekk mill-informazzjoni tibda l-istampa tagħmilha aħjar milli tkun pinġejta kif taħseb inti. Allura l-informazzjoni jibdew itwilek ukoll ħafna nies li ġieli jew kienu jaħdmu f'dak il-post jew ħafna nies ikunu vera jifhmu, ikunu vera jieħduha bis-serjetà, ikunu. Eżatt. Aħna maħni storiċi, historians pa' speċi, imma kif qed ngħidu ikollok ċertu nies li jkunu hija hawnhekk ara. Għandna l-ilma ġej minn hemm żgur ara. Taraw? Għandna l-ilma ġieri hemmhekk eżatt li jibqa' hawnhekk. U għandna aktar hawnhekk ukoll ħajja. Mela llum Stefani ġabet ukoll kif qedtilkom fil-bidu borza sewda ngħidula bil-Malti garbage bag.
U għet fejt issib ukoll xi biċċiet tal-plastik jew hekk qed nagħtu taħt. Plastika, xawna għaxi forma jekkalmenu. Eżatt, plastik. Tal-ħabet sara plastik. Kemm il-sena titgħaddi eluf jidilli biex tidik tiġi. Immaġina edha ġol ilma kif tissaffoka anka ġifieri mhux barnija. Affarijiet oħra niġbru ma mbagħad il-ħabbar irdu nimxu. Ovvjament. Għal ħafna, mal-mena jekk niġbru l-plastik. Għal ħafna refers tal-ċikolata u tal-crisps li ħassrab naqra attenzjoni m'għandhom. Eżatt, titfaħħa ġoba u tħatta miegħek id-dar tiddisponi minnha mbagħad kif suppost, ġifieri. Jidher li jiġu n-nisil, xu ma m'għandekx għaliex inti għaxrejt timxi, ħallejt ir-rikordi warajk. Eżatt. Meta ngħaddi minn postijiet bħal da wara, innotaw dan huwa xieda ħajja tal-ħsara li jagħmlu fejn jgħaddu saqajn roti, araw kif inhu in-natura meqruda letteralment il-biċċa. Hawnhekk kif isser li xi darba riflet jew sieq jew mid-dera jgħaddu bir-roti, moturi, ġifieri importanti meta tmorru timxu araw li tirfsu għal tal-inqas fejn ikun diġà mirfus. Evitaw li tirfsu fuq ħaxix ieħor għax ma kull ħaxixa li qed taraw hawnhekk jaf ikun hemm ħajja abbinata magħha, ġifieri din isa bħal diega żgħira jgħidula fejn tkun ukoll qed iżżomm dal-ilmaġieri araw qed jinżel hawnhekk ukoll. Araw kemm hawn għadu attiv dan il-wiet, ġifieri meta tqis l-illum qegħdin mejjew u sħana kbira. Aw ammont kbir ta' ilma, ġifieri mhux tab xejn għadu jidher li għadu ħaj dan il-wiet. Mela ħankomplu ftit nerġgħu nitilgħu ftit minn hawn minn fejn nżilna. Għandi lil Vinsa u lil Pier, Stefani għadha n-naħa l-oħra. Araw l-ammont ta' frifet li hawn, inkredibbli. Mela hawnhekk wasalna fit-tarf ta' dan il-wiet tal-Isperanza, araw l-ammont kif qedtilkom ta' ilma li jagħtaw hawn lill-maġieri bil-fors, anke rajna pajpijiet li jieħdu l-għaliq minn hawn araw il-ġmiel ta' dawn il-fjuri slavaġ. U kif qalilna Vince l-ewwel, intom ma xommuwiex ovvjament fuq il-kameras, però dik ir-riħa tan-natura Ma aħna nitilfu wkoll Anġlu, hija hemm bil-maskra nitilfu wkoll. bil-maskra nitilfu ftit, però dik hija l-liġi bħalissa u aħna ovvjament nisservawha. Araw ukoll dal-bridge fuqna li wkoll minn hawnhekk hawn passaġġ ukoll ħaniġu wkoll taħt kappella hawnhekk li issa nkunu qed ukoll nurwilkom. Mela hawnhekk issa dejjem taħt dan il-bridge ukoll u ħaniġu wkoll taħt kappella oħra. Bdejna minn fejn kappella tal-Isperanza u għandna kappella oħra hawnhekk. Din hija dedikata lil San Pawl l-Apostlu tal-Qlija. Għandna x-xemx ġejja minn warajh. Hawn ukoll tara hawnhekk man-made imħaffer bl-idejn biex ngħidu naqraw ukoll bil-Malti. Waraw ukoll dan il-bridge li qed jgħaddi wkoll il-passaġġ. Waraw ukoll dil-biċċa hawnhekk bis-siġar. Interessanti immens, il-karozzi għax hawnhekk għadin ovvjament Ripple Main Road. Ġejna fit-tmiem avventura oħra llum minn hawnhekk mill-wiet tal-Isperanza. Magħna kellna lil Stefani minn illum ma' Stef. Nħeġġixkom ukoll biex taraw il-programm tagħha għal xi 5:15 jibda fuq TVM mit-tnejn sal-ġimgħa. Għandha wkoll l-Instagram account fakkarni nara Stef. Stefani Spiteri, Tuwanaw, segwa wkoll. Vince Bonello Paka, araw ukoll il-channel tiegħu fuq il-YouTube u Pier Farrugia il-channel ukoll. U jien Angelo Caruana għalli jmiss. Bye bye.